L-istudju msejjaħ PISA huwa studju internazzjonali li janalizza l-ħiliet tal-istudenti u s-sistemi edukattivi tal-pajjiżi li jieħdu sehem fih. Dan l-istudju jsir darba kull 3 snin. L-istudju PISA jsir mill-OECD, l-organizzazzjoni tal-aktar pajjiżi żviluppati fid-dinja, u janalizza mhux biss kif studenti jkunu jikkumparaw ma' sħabhom f'pajjiżi differenti, iżda jitfadawlu wkoll fuq is-sistemi edukattivi partikolari. Fuq deċiżjoni tal-Gvern pajjiżna mhux se jkun qed jieħu sehem fl-aħħar edizzjoni tal-PISA. U dan bil-kontra tal-pajjiżi l-oħra kollha tal-Unjoni Ewropea li l-koll se jkunu qed jieħdu sehem. Bejn is-sena 2000 u din is-sena se jkunu saru 5 studji PISA b'Malta ser tkun ħadet sehem biss f'wieħed dak tal-2009. Mill-istudju PISA tal-2009 kien ħareġ il-terz tal-istudenti Maltini u Awċin ma jilħqux il-livelli neċessarji fil-kitba, il-qari, il-matematika u x-xjenza. Malta hija l-uniku pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea illi ħadet sehem darba biss fl-istudji PISA fl-aħħar 12 sena. Fost il-pajjiżi li fl-aħħar 12 sena ħadu sehem fil-5 studji kollha PISA illi saru hemm ir-Renju Unit, il-Finlandja, Franza, il-Ġermanja, l-Italja, in-Norveġja, l-Iżvizzera, l-Istati Uniti u l-Awstralja. Il-Gvern qed jiġġustifika d-deċiżjoni tiegħu li pajjiżna ma jieħux sehem fl-aħħar studju PISA għaliex qal li dan huwa wisq viċin dak tal-2009. Skont il-Gvern pajjiżna se jkun qed jerġa' jieħu sehem fil-PISA tal-2015. Min-naħa tiegħu il-Partit Laburista qal li l-Gvern qiegħed jibża minn studji internazzjonali dwar is-sistema edukattiva Maltija għaliex ma jkollux kontroll fuq ir-riżultati illi joħorġu.